Għat-tim nazzjonali Malti tal-Water Polo il-partita tal-verità għal post fil-finali tal-Kampjonat tal-Ewropa, Malta kontra l-Belarus. Partita ta' ritorn għall-ewwel konfront f'Minsk ta' ġimgħa ilu meta it-tim Malti dakinhar safa melub bl-iskor stret ta' 8-7. L-aħħar fażi ta' preparazzjoni għat-tim Malti immexxi minn Karl Izzo u l-istaff tekniku tal-ASA. Il-korrispondent tal-Water Polo għal Net News, Stuart Side, attenda għall-aħħar sessjoni tat-tim Malti. F'intervista mal-coach nazzjonali Karl Izzo, referenza għall-ewwel leg fejn it-tim Malti tilef b'distak ta' gol. Ġej minn telfa b'gol minimu, riżultat minnu ta' gol minn taħt. Setat kienet aħjar, setat kienet ar, imessa kollox jiddependi mill-logħba li ġejja nhar is-sibt hawnhekk quddiem il-pubbliku tagħna ġu tal-roq. Fl-istess waqt Karl Izzo ma qatx lura milli jinnota dak li seta' mar aħjar mit-tim Malti fil-Belarus. Rajna fejn żbaljajna, speċjalment fl-attakk meta ma konniex qed nkunu ħafna viċin lejn l-asta. Fid-defense meta qlajna tkeċċijiet banali u meta ma minnix dak li tkellimna fejn kien hemm press u fejn meta kellna naqgħu żona, insomma affarijiet tekniċi tattiċi li huma ovvjament li rajnihom aħna. Irdu nimmoljeraw ukoll fil-menab, għax menab ma kenniex percentaġġ tajjeb, kellna 40% biss, ġifieri tkun over 50 żgur, jekk mhux over 60. Nisperaw li bl-iżbalji li għamilna hemmhekk, speċjalment meta tkun Stewart taf konna minn fuq 4-1, konna nilabu tajjeb ħafna, niddefendu tajjeb, ġifieri mbagħad one soft goal, pass ħażin u daħħalnihom fil-logħba. Mbagħad psikoloġikament ikrollajna hemmhekk, ġifieri dik kienet l-affari kollha, ġifieri aħna anzi irnexxinna nskurjaw tnejn fl-aħħar u ġibna riżultati rispettabbli għall-logħba ta' Malta hekk quddiem il-pubbliku tagħna. Għall-istennija ta' din il-partita, il-coach nazzjonali huwa konxju mill-possibilitajiet tat-tim Malti illi jistgħu iwasslu għat-tieni kwalifikazzjoni ta' Malta finali ta' Kampjonat tal-Ewropa. Nafidu ċus li jekk ili ngħidlejn jekk nilagħbu at our best, nistgħu nerpulhom. Il-partita Malta-Belarus f'tal-qroq tas-Sibt 3 ta' Marzu tibda fl-4 ta' wara nofsinhar fejn mistenni illi jkun hemm attendenza rekord għal din il-partita. Matul il-ġimgħa infatti tħabbar ukoll illi l-partitarji tat-timijiet ewlenin fosthom San Ġiljan, Neptune u Sliema ser jingħaqdu flimkien sabiex joħolqu atmosfera differenti mis-soltu illi żgur għandha toħloq ambjent mill-isbaħ. Daqstant ieħor, is-Southend Corps ilhom għal dawn l-aħħar ġranet bil-preparazzjoni għas-sapport waqt il-partita illi għalih huma rinomati.